Down it lay down,
sei serata now è importante na fellei ent comp Kelijnu tiħdu xiftej tek tar fjaċir dalana gbejr li qed isimgħu minajr sħabej mur issa jsir il-lejla f'dejn il-Gadanza jiena sejjer nagħmel patt illi fis-sew rati li jsiru irrid nanni ma' kulħadd għax kulħadd jixtieq jgħanni miegħi għax forsu jħossu sodisfat għalhekk qed nagħti il-kelma tiegħi sejjana nagħmel ma' kulħadd x'atmosfera kemm sabiħa kulħadd ferħan kulħadd feliċi fost dawn id-dem li tanti kollha qgħu jismana qawwin bonniċi semmejt lil l-qawwin bonniċi il-Ministru tal-kultura għandna bżonn l-għajnuna tiegħek biex l-għana ma jibqax lura għaliex ċertu niżġewwa Malta jossoċjawna ma l-ignoranza bajnejk qed tara u qed tisma' l-għana kemm hu importanza laqgħata qgħu insan kelmek mussen ibgħati lek bil-posta aqtanna ix-xewqa tagħna u ressa id-din il-proposta il-proposta li sejjer nagħti isma'ħa minn fammi ġejja ġożżejtun nixtieq tagħmel għatibni n-nakla b'tal-għannejja l-għana parti mill-kultura mhux sewwa nħallu għawa tmut ejna ħalli dal-klab niftħu inti manaw ikkun ixxut għaliex li jsir klab tal-għannejja dejn
Thank you.